Bdiet l-ewwel fażi tal-proġett tal-bini mill-ġdid tal-breakwater ta' Buġibba flimkien ma' terminal ġdid b'faċilitajiet aktar sikuri għal passiġġieri. Permezz ta' dan il-proġett dawk li jiffrekwentaw il-bajja u dawk li jagħmlu użu mill-opri tal-baħar f'din iż-żona se jkollhom serħan il-moħħ mill-qawwa tal-baħar. Barra minn hekk is-servizz ta' trasport bil-baħar f'Malta se jkun qiegħed jiġi estiż mill-Belt Valletta ta' Sliema u l-Kottonera lejn San Pawl il-Baħar. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia u l-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon għamlu żjara fuq il-post. It-tul tal-breakwater se jkun ta' aktar minn 180 metru li huwa itwal minn dak eżistenti. Dan se jipprovdi il-qoħ aħjar mill-mewġ tal-baħar u jipproteġi d-dajjes tas-sajd u bastimenti żgħar oħra li jirmiġjaw f'din iż-żona u l-kumplament tal-bajja. Kif spjegat il-perit Janice Borch li hija l-kap tal-Unità Marittima fl-Infrastructure Malta, l-Aġenzija tintroduċi faċilitajiet aktar adattati għall-irmiġ u kif ukoll għat-tluħ u l-inżul tal-passiġġieri li jużaw is-servizz ta' trasport bil-baħar. Ħajkun qiegħed jieħu post il-breakwater eżistenti li kellu ħsarat estensivi. Permezz ta' dal-proġett ukoll ħankun qed noħolqu l-ispazju adekwat biex minn hawn tibda topera l-ferry bħalma hemm f'postijiet oħra madwar il-Gżira ta' Malta u anke Għawdex. Il-bini mill-ġdid tal-breakwater jinkludu wkoll pjattaformi iktar siguri għall-irmieġ tal-laneġ tal-passiġġieri li jagħmlu użu mill-istruttura eżistenti tul ix-xhur tas-sajf għal vjaġġi rikreattivi. Ix-xogħol bħalissa dej bit-tħammil tal-pedament eżistenti tal-breakwater u bdew jitpoġġew diversi blokkok li se jiffurmaw l-istruttura prinċipali. Fl-istess ħin bdiet titkisser il-parti ta' ġewwa tal-breakwater l-antik filwaqt li qed isiru diversi tiswijiet estensivi taħt il-livell tal-ilma. Il-Ministru Aron Farrugia qal li l-Infrastructure Malta qed tintroduċi wkoll moll ieħor ta' 37 metru fit-tramuntana tal-breakwater. Dan il-moll se jipprovdi kenn ikbar u rmieġġ aktar sigur f'diversi kundizzjonijiet ta' temp filwaqt li se jkun qiegħed jinbena wkoll mill-ġdid b'disinn aħjar l-iskal ta' ħdejn il-breakwater eżistenti. Xogħlijiet li tisiru issa b'mod kontinwu għandhom jieħdu 26 xahar u bekk allura dan il-proġett li jiswa madwar 13 miljun euro kun jista' verament jagħti l-frott tiegħu għal dak maħsub. Eventwalment l-Infrastructure Malta se tkun qed tibni terminal fejn wieħed ikun jista' jistkennu jaqta' l-biljett biex jivvjaġġa bis-servizz tal-lanċa lejn ta' Sliema l-Belt Valletta jew Bormla. Il-terminal l-ġdid tal-irmieġ tal-laneġ se jkun mgħammar b'rampi u b'faċilitajiet oħrajn biex dan il-mezz ta' trasport alternattiv ikun aċċessibbli minn kulħadd. Se jiġu installati wkoll bicycle racks li jinċentivaw l-ivvjaġġar b'modi alternattivi ta' trasport. Il-bini mill-ġdid ta' dan il-breakwater f'Buġibba huwa r-raba' proġett marittimu ta' dan it-tip li Infrastructure Malta qed tiżviluppa sabiex toffri faċilitajiet alternattivi u aktar siguri għal passiġġieri li jużaw dan is-servizz. Preżenti għal dan iż-żjara kien hemm ukoll membri mill-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar. Dan il-proġett huwa kkofinanzjat mill-Fond għall-Iżvilupp Reġjonali.